hija kelma ħajja, hija kelma eterna, hija kelma li ħarġet minn fom Alla, Mr. Qaddis, kellimni, trasformani, ġeddid li femti, ħan isbaħ iktar il-sidi Ġesu Kristu, irċivi glorja u onur Mr. Qaddis. Illum, grazzi mulejna ħan irċivi il-kelma tijak u għat iktar, ma nerġa' nkun l-istess iktar, fissem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Ok, morru fi ktib ta' l-ewwel Timotju kapitlu 6. L-ewwel Timotju kapitlu 6. Il-messaġġ li għandi f'qalbi il-mulej għamil li ċara biex nitkellem fuqha. Kemm hawn minnkom din il-ġimgħa jew din il-ġimgħatej għaddejtu minn test tal-fidi tagħkom? Ħannara, għaddejtu minn xi test hekk, xi taqbida tal-fidi. Ollu dejkom ħannarakom ċar? Bejwet u ieħor iskun nofs il-knisja mill-inqas, jiena naħseb kollha kemm minnkom tgħaddu. Jiena naħseb kontinwament tgħaddi. Naħseb ara jekk inti tgħix mal-mara jew tgħix mar-raġel u mit-tfal, ħadd kollok test kull jum. Go. Anke jekk tgħix waħdek ħadd kollok test. Għax jew isħana, jew id-dubbina, jew il-ġurdina. Xi ħaġa ħaj testjalek il-fidi tiegħek. Amen, u l-ġulbina sa tiġi fil-milit. Alleluja. Gloria lil-mulej. L-ewwel Timotju kapitlu 6, il-messaġġ li għandi llum il-lejla f'qalbi li mulej poġġieli f'qalbi u inni ma nitkellem daqsxejn fuqha, hija it-taqbida tal-fidi tiegħek. U believe it or not, naf li nofskom għalejtu idejkom imma kollha kemm intkom qegħdin fija. Bla dubju. It-taqbida tal-fidi tiegħek. Bl-Ingliż the fight of faith. Issa, ħanibdew l-ewwel, ħanaqraw l-ewwel Timotju l-ewwel. Morru hemmhekk kapitlu 6. Halleluja. Grazzi Spiritu Santu li inti titkellem minn fommi. Gloria lilek Ġesu u kompli tibni l-Knisja tiegħek u tinkoraġġi l-poplu tiegħek. Halleluja. L-ewwel Timotju kapitlu 6. Ħanibda naqra minn vers minn vers 11. Timotju kien pastor ta' knisja, skont l-istorja, knisja kbira, kien iben spiritwali ta' Pawlu l-Apostlu. Infatti aħna wkoll għandna kors ismu In Search of Timothy li jitkellem fuq il-qalb tal-qaddej speċjalment ta' iben mal-missier. Imma in vers 11, bniedem ta' Alla, men of God, aħrab dan kollu. X'inhu dal-kollu? Jekk inti taqra daqsxejn qabel, affarijiet tal-ġisem. Jekk taqra daqsxejn qabel, rejba għal-flus, ġlied, firdiet, il-verżjoni tiegħi, paroli żejjed, ejra, offenses, kliem li ma jxraqx, affarijiet li huma tal-ġisem, tal-mixja tal-ġisem. Sajna u inti msejħin biex ngħixu fl-ispirtu, biex ma nwettqux il-ġibdiet tal-ġisem. Il-ġibdiet tal-ġisem mhumiex biss sess, meta inti tgħid xi kelma żejda dik hija parti mill-ġisem, il-ġibdiet tal-ġisem. Meta inti titlalek u jkollok rabja mhix normali għax hemm rabja qaddisa, imma jitlalek għax xi ħadd qasam qudiemek. Jitlalek għax il-kelb nebaħ, jien naf. Jitlalek għal kull ħaġa, tirrabja fuq kull ħaġa. Dak huma għandek ġismek qed jikkontrollak palessan. Anyway, fuq dak il-kuntest li kienet jiġri fil-Knisja, Pawlu qallu lil Timotju inti m'għandekx taqa' għal dawn l-affarijiet. Imma inti li inti bniedem Alla aħrab dan kollu. Fittex li jkollok il-ġustizzja, it-tjieba u l-fidi u l-imħabba. Is-sabar, paċenzja. Kemm minnkom tixtiequ jkollkom iktar paċenzja? Mela la jiġi t-test ox gerger. Alla għadu kif ħaret rat issa. La jiġi t-test tal-fidi,
Ftakar, ups, qed niġi testjat fil-paċenzja. U ovvjament inti tkun taf li qed tiġi tgħaddim il-paċenzja għax ħadgħaddim minn xi ħaġa li ħajkollok tuħu paċenzja biha. Hallelujah. Praise the Lord. Mela, ħankomplu. Is-sabar, il-paċenzja, il-ħlewwa tqabad it-taqbida. Però mhix biss taqbida, hija taqbida tajba. Tqabad it-taqbida tajba tal-fidi. Interessanti ma jgħidlekx il-taqbida tal-ġisem. Sa nidħlu fiha di. Tqabad it-taqbida it-tajba tal-fidi. Is li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għalija kont imsejjaħ u li tagħha għamilt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. Inwissik quddiem Alla li jagħti l-ħajja lil ħajjin kollha u quddiem Kristu Ġesu li xed u għamel l-istqarrija sabiħa quddiem Ponzu Pilatu. Inwissik biex tħares insomma, ħanifqu hemm. Hawnhekk Pawlu titkellem li jiena u inti għandna taqbida, għandna ġlieda, battalja. Ftit ilu għamilt sensiela ta' tagħlim fuq il-battalja spiritwali li hija aħna għandna battalja kontra spiriti f'din id-dinja. Però hemm battalja oħra li hija l-battalja li inti tiġġieled kull jum. Hija l-battalja tal-fidi. Xi tfisser il-battalja tal-fidi? Meta ċertu klim bil-Malti, ħanaqraħilkom dan il-Malti, sa dan il-Malti naqrari. L-ewwel Timotju kapitlu 6, ħanaqraħilkom minn din l-iskrittura ċertu affarijiet. Dan huwa maqlub minn King James. Kemm hawn għandkom din il-Bibja is-sewda. Mela. L-ewwel Timotju kapitlu 6, vers 12 tajt tqabad it-taqbida it-tajba tal-fidi. Aqbad il-ħajja ta' dejjem. Kulħadd jgħid taqbad il-ħajja ta' dejjem. Kif taqbadha? Kif taqbadha? Kif taqbadha l-ħajja ta' dejjem? Kemm minnkom battu għal-ħajja ta' dejjem? Hawn xi ħadd qabadha l-ħajja ta' dejjem jew le? Hawn xi ħadd għadek qed tipprova taqbadha jew le? U jekk ma qbadtix għaliex ma qbadtix għadek? Kemm minnkom qabad il-ħajja ta' dejjem u li di? Kemm għadek ma qbadtix? Għadek ma qbadtix, ħataqbadha l-lejla. Din l-iskrittura daw l-iskritturi għandha ħafna prinċipji bomba tal-fidi dan. Ħana naqra ħielek. Itqabad it-taqbida tajba tal-fidi. Il-kelma fidi tfisser it-twemmin tiegħek. It-twemmin fi Kristu. Jew nkella it-twemmin Kristjan. The Christian faith. Okay? Issa. Tqabad it-taqbida it-tajba tal-fidi. Aqbad il-ħajja ta' dejjem. Li għalija int kont imsejjaħ. U stqarrija u stqarrejt l-istqarrija stqarrija sabiħa quddiem ħafna xut. By the way, għalkemm xhieda, għalkemm mhux qed titkellem hawn fuq il-mamudija, però din hija waħda mir-raġunijiet li aħna l-mamudija nagħmluha pubblika. Għax inti qed tagħti dak il-ħin stqarrija tal-fidi tiegħek pubblika. Qed tagħti xhieda ta' xiex li inti tajt ħajtek il-Kristu. Inti meta għalkemm mhux 100% għandha x'aqsam, però mhux hekk 100%. Għalkemm inti meta aħna niġu hawnhekk, għalkemm mhux bil-forsi tiġi hawnhekk, imma meta aħna ngħidu n-nies jekk inti tixtieq ħajtek il-Kristu tagħti l-ħajja lil ħajtek lill-mulej u kollok il-ħajja dejjem, ħafna minnkom ġeneralment tiġu hawnhekk għax insejħulkom, għalkemm mhux bil-forsi tagħmilha, sewwa biex inti temmen fi Kristu, u tiġamment, infatti għax kieku m'hemmx kieku ma ġejx, emment, ma hawnhekk imbagħad intom titolbu miegħi talba l-istqarrija tal-fidi.
U intom tkun qed tagħmlu stqarrija li Kristu issa vera qed tammen għaliex tgħidli issa nagħmilha lejla waħdi fis-sodda. Tista'. Imma l-istqarrija tal-fidi fija potenza kbira u jgħidlek jekk jogħġbok Mr. Manġon itla ħatati xhieda. Għidlu important ngħidla fis-sodda lejla please. Għax nistħi. Ara, dak li għandek tgħidli mbagħad ngħidu waħdi fil-karozza. L-istqarrija tal-fidi għandha magħha konnessa xhieda. Xhieda. Issa jiena u inti għandna żewġ tip ta' xhieda. Għandek ix-xhieda il-Knisja u ħanamilhom għandna tifsira brother. Qed tiddejjaq aw tisfira tiddejjaqni. Ejja smaħħa jekk m'intix ismaħħanti. Għandek mela il-Knisja li jiena nagħti xhieda qudiemkom. Kulħadd qed tagħti xhieda bl-istqarrija tiegħek. Qed tagħti xhieda quddiem id-dinja u ta' fejn aktar qed tagħti xhieda quddiem l-anġli u d-demonji. Believe it, għandi ħafna x'ngħidlek. Nixtieq nasal għaliha, ma rrid nibni l-każ tiegħi. Jiena u inti bdejna it-triq tas-salvazzjoni u badna l-ħajja billi għamilna u għamilna stqarrija. Kemm minnkom qabad l-ħajja ta' dejjem? Kif batta? Għamilt u stqarrejt. Il-moment li għamiltek inti l-iskrittura tgħidlek min jemmen f'qalbu li Ġesu Kristu u l-mulej. Li Ġesu Kristu għamil l-inwiet. Jo Alla għajjem il-Ġesu Kristu mill-inwiet. Romani kapitlu 10 vers 9 u 10. U jistqar minn fommu li Ġesu Kristu l-mulej jisalva, jirċievi il-ħajja ta' dejjem. Amen. Issa, dik hija l-ewwel stqarrija u l-iktar stqarrija importanti, però aħna il-Kristjaneżmu hija ħajja ta' stqarrijiet. L-Iskrittura tgħidlek li aħna għandna l-ħajja, il-ħajja tagħna hija l-ħajja ta' stqarrijiet ta' fidi. Hold on. Ħankompli naqralkom. Mela vers 12. Ħanerġa' naqralkom vers 12. Tqabad it-taqbida tajba li għalija int ukoll imsejjaħ u stqarrejt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xut, jew għalkemm hawnhekk xut miktuba ma' xhieda. Nitolbok quddiem Alla li jagħti l-ħajja lil-ħajjin kollha, lil-ħlejja kollha, li quddiemu Kristu Ġesu, li qudiem Ponzu Pilatu ta' xhieda tajba. Mela f'din iż-żewġ skritturi hemm ħafna prinċipji. Qed jitkellem fuq it-taqbida tal-fidi, qed jitkellem kif tista' żomm din it-taqbida tal-fidi u inti tkompli tirbaħ f'din it-taqbida tal-fidi. U għandek eżempju lil-fidi. Kollha kemm aħna. U dak li inti stqarrejt xi darba quddiem ħafna xhieda, kompli fej bdejt u anke sal-aħħar jum ta' ħajtek ibqa' kif bdejt, kif kien il-bidu ħajkun tiegħek it-tmiem. Għax għandek eżempju quddiemek Ġesu Kristu li anke fl-aħħar ta' ħajtu ukoll żamm sħiħ l-istqarrija tal-fidi tiegħu. Halleluja. Batta sew għax qed jaqbadni lux batta textix ma' ġismi bħalissa. Battu għadi. X'inhija l-istqarrija tal-fidi? X'niġġieldu ħana jekk aħna taqbida. X'titqabad? What are we fighting? X'titqabad? X'titqabad? X'ma xi xed tiġġieled? Lil min qed tiġġieled? Kif tiġġielidha din it-taqbida? Kif? Darba kelli ħabib tiegħi, għadu ħabib tiegħi,
u kont qed insuq il-karozza miegħu flimkien konna l-Amerika nexu l-Amerika u kien raġel kien kellu marda ta' kien juħafna pilloli miskin għax kien kellu marda qisu bħal skizofrenija u f'daqqa waħda xi kultant kien jaqa' u jagħmel epilepsija. Imma grazzi Ġesu f'wieħed mill-meetings li kellna l-mulej fejqu. Però darba kien ġi darba Malta wkoll. Darba konna qegħdin fil-karozza kien għadu qed jikber fil-mulej għax darba kont qedtilkom tiftakar kont qedtilkom darba jiena kon bdejt komunità ġewwa l-Amerika. Mbagħad tajta passer ieħor kienet Minnesota. Dak kien wieħed minn dan il-komunità. U niftakar darba kien qalli pastor, ma qallix pastor propju, għax dak iż-żmien ma kienx sejħ pastor, kont sejħ Gordon. Għadni ta' Gordon, by the way. Imma kien qalli niġi ma niġġielidlu l-demonju, għetlu għalfej, għetlu għalxejn tiġġielid l-demonju ta'. Għetlu d-demonju diġà tellif. Għetlu inti l-iskrittura ma tgħidlek imkien fil-Bibja fejn inti tiġġieled id-demonju. L-unika tip ta' ġlida li hemm fil-Bibja li tissemma hija ġlida tal-fidi. Infatti Pawlu fit-Timotju taf xajt jiena iġġilit it-taqbida tiegħi. Jiena u inti nafu li aħna ma niġġildux il-ġlida fil-ġisem. Għalkemm aħna l-ikbar armata fid-dinja u l-iktar potenti fid-dinja, però il-ġlida tagħna hija qatt mija kontra bil-ġisem jew nkella barmi naturali l-ebda Kristjan ġenwin ma ħajmu jittorrerizza lil xi ħadd. Però jittorrerizza salt noħra, salt nadad l-ammijiet. Jekk inti tkun ta' Kristu vera. L-revelazzjoni potenti, verament, issa mhux xi ħaġa li qiegħni qatt ma smajt, imma kif waslet hekk, kif ġiet deliver f'moħħi jew fl-ispirtu tiegħi verament birkitni, strina fetħit li għajnejja. Dawk kollha li intom kelkom taqbida din il-ġimgħa għalli jdejk. Titngħidilkom kif ġiet? Titngħidilkom kif ġiet? Kemm minnkom kelkom taqbida ta' uġieħ ta' Mart? Kelkom taqbida ta' forsi ma' tfal ta'kom. Ma' tfal. Kemm minnkom kelkom xi taqbida mal-mara mar-raġel? Kelkom wrestling match. Halleluja. Sawa. Halleluja. Jekk inti raġel u għalajt idejk għax il-mara kellha taqbida u jonti magħha, ma jimpurtax. Jekk inti mara u inti għalajt idejk għax kellek taqbida raġel, ma jimpurtax. Jekk inti raġel kellek taqbida raġel, baxx idejk iżda. Anyway, isma'. Titngħidilkom kif kellkom it-taqbida? Kemm minnkom kellkom xi kont hekk, xi kont tad-dar jew tal-ilma jew tat-telefon. U bdejta, my goodness, minn fiħ ħanħalsu dan il-kon. Jo, lajtu xi ċitazzjoni. We are flowing, we're flowing. Tidnejdilkom kif li, tidnejdilkom il-number one taqbida li kelkom. Tkunu tafu? Għaw minnkom għandkom ideja? X'kienet it-taqbida tagħkom? Kemm minnkom għaw xaħat għandu ideja? Rabja? Xiktar? Ma l-ġisem? Xieġvi għattatek il-ġisem inti għattet? Xinti tajli, jew għalbi? Ejja, diqak li rabja, xiktar? Gburija, tal-fidi. Imma minnhom xejdu li kif ġiet il-taqbida. Ma kunna aktar speċifika. Alright, vera, għajt fil-ġizem. Ma kif? Kif taf li għajt fil-ġizem? Sebġu ħafra għajt? Kif għajt fil-ġizem? Kif sis? Offendi ruħek. U għalix? Le, għax il-mistoqsija hija sempliċi, pero naf li ġud minnkom minn tabxifmuni. Kif ġiet it-taqbida tijak li kellek tiġġielet. U xud minnkom ġibtu għal-knisja. Dubju. Imma kif ġiet? Id-dubju kif ġi? Ir-rabja kif ġi? L-offens kif ġi? Il-marda kif ġi? Tidnejla kif ġi? Ara ġejja. Kelma. Bil-klim ġiet il-taqbida. Ġiet kelma
li lek offenditek. Ġiet kelma li lek irrabjatek. Ġiet kelma li lek imritlek ras daqs dinja. Ġiet kelma li lek bad ġabitek dawn. Ġiet kelma. Taf li inti kontinwament qiegħed fi gwerra ta' kliem. Rajt il-Facebook, smajt xi ħaġa, rajt xi ħaġa ġabek dawn waqqalek il-moral. Aħwa, tant huwa powerful dan il-prinċipju li jekk intom taħsbu sew fid-dinja kollox bil-kliem. Dil-ġimgħa jekk xawt minnkom kelkom it-tifel, it-tifla, l-qariba, l-mara, r-raġel, xi ħadd viċin tagħkom marat, tidnejlek fejn bdiet il-marda, il-taqbida tiegħek. Ħsieba di ta' xi tista' serja li lek ras daqs dinja. B'kelma. Xi ħadd ħass sintomu. Il-lallu din ispera mhux bħalma kellu l-kuġin. Xi ħadd qallek hekk, jew ħsiebtek, le bissejda. Lilek ras u bdejt tibża u bdejt tikpi. Min jaf wux ħajbatuhom lill-flus għax għandi d-dejn waqajt lura. Int x'għamilt bil-flus? Int għandek ma ħallas? Kelma. We are constantly under bombardment with words. Constantly. U inti smajt kelma, insejt xtejt il-kelma, u dil-kelma li ġiet qabdet fik taqbida kontra l-fidi tiegħek. U inti għadek kif ħriġ minn konferenza tal-faith explosion. Sewwa u b'kelma waħda tlift konferenza kollha. U tibda tgħid fejn marret il-fidi. Tifhmu aħwa? Il-ġlieda li jinda tiġġielet hija ġlieda fil-ġisem imma li hija iddominata mill-ilsien. Jista' jkun tiegħek, jista' jkun ta' xi ħadd, jekk mhux tiegħek xi ħadd ieħor, full stop. Lil min qed tiġġielet bħala prinċip, bħala personaġġ huwa lid-demonju. Kif tiġġielet huwa bil-fidi jew inkella biex għandek tiġġielet hija bil-kliem tal-fidi. Bi kliem ta' fidi tiġġielet u titqabad it-taqbida tajba tal-fidi. Qed tifhmu aħwa? Jekk inti ma toqgħodx attent, tkun għaddej minn żmien tajjeb, jiġi bad news, dik il-kelma li għadha kif smajtak bad news, mart, inkwiet, ġliet, tifrik, tlift ix-xogħol, ħabba kelma waħda. Waqqalek il-moral u kissillek il-fidi, jew nkella ġablek il-fidi issa fi kriżi. You have a faith crisis. U tispiċċa titlef it-taqbida tiegħek jekk ma żommx l-istqarrija tal-fidi tiegħek. Jekk ma żommix, dak li x-xitan ġablek dil-marda hija serja. Ħsieba. U indaqshekk il-courses kollha tal-fidi tal-blood covenant u tal-awtorità kollha tliftu f'ħakka dan. Għax dik il-kelma issa int minflok you shut it down, you repeated it. Irrepetejta, għamilta ir-realtà tiegħek minflok it-tentazzjoni tiegħek. U jwaqqalek il-fidi tiegħek fi kriżi. M'intix ħajrnexxielek tħallas il-kont,
smajta, għamilta tiegħek waqqalek il-fidi. Dal-uġieħ mhux qed jogħġobni. Naħseb xi ħaġa serja. Ġiet tabib, ġiet whatever, sintomi, mort il-klinika, mlilek rasek. U minflok qomt u għamilt battalja spiritwali tal-istqarrija tal-fidi tiegħek, bdejt issa timmedita u tirrepeti x'qallek id-demonju permezz ta' tabib li m'għandux miskin huwa vittma, ta' kont, ta' teacher, tifel tiegħek it-tfal tiegħek ħida u la qatt intqajt magħhom. U inti issa tinkwieta s-seri naraw x'ħanamlu b'tfal. Sewwa, iż-żwieġ tagħna l-għar wieħed. U jew xi ħadd jinnaf u jiblilek ras. Daqs dinja. U inti tibda tħossok da. Mbagħad taqaf depression. Mbagħad tibda timrat. With a word. Let me tell you something. Il-battalji kollha li ħadd iġġieled minn issa sakemm tmur fil-glorja tal-ġenna ħajkunu ġejjin isparati kontra tiegħek minn kliem. U inta li bon biss bi kliem. Billi tenforza iż-żomm fiċ-ċirkostanzi l-istqarrija tal-fidi tiegħek. Halleluja. Morru fi ktib ta' Romani 4. Pawlu jitkellem fuq Abram, per eżempju. Morru Romani 4, nsemmi l-Abram. Illum, kam nsemmilkom dawra? Timotju, itqabad it-taqbida tal-fidi tiegħu. Pawlu, tqabad it-taqbida tal-fidi tiegħu. Kulħadd, kull minu ta' Kristu. Ġesu tqabad it-taqbida tal-fidi tiegħu. Ħafna minna mhux ma semawiex, m'għandhomx revelazzjoni ta' kemm hija potenti il-kelma li toħroġ minn fomok. Kull ma jibatlek ix-xitan m'hemm bżonn jibatlek xi prinċipat li joqgħod fuq l-Eġittu. Jibatlek biża', dubju, ċirkostanza. Jimlilek rasek, jgħidlek inqedeb xi ħadd jgħidlek kelma u dik issa inti kisritek. In-nota, meta jiġġieldu koppja, irrelevanti jekk mhux arajjes miż-żewġin, whatever. Fiex jiġġieldu? Kliem. Meta jiġġieldu aħwa fil-komunità, fuq xiex jiġġieldu? Kliem. Meta jiġġieldu gwerer mondjali, kliem. Meta pajjiż jagħmel gwerra ma' pajjiż ieħor, il-ġlied jibda fuq kliem. Wow. Kliem. U x-xitan jaf il-potenza tal-istqarrija tal-fidi tiegħek. Jekk intom ma kontux tafu, qabel ma morru Romani 4:17, morru Lut 3 malajr. X'inhija l-istqarrija tal-fidi tiegħek? Ftakar li jiena u inti salvati permezz tal-istqarrija ta' x'jemminna. Il-moment li jemminna u sqarrejna salvajna twilidna minn ġdid u ġejna s-siġillati bid-dem tal-ħaruf u bl-Ispiritu Santu. Mela inti issa bdejt battalja sopranaturali diabolika. U x-xitan irid ikissrek billi dak li inti ftitilu emmint tibda tgħid imma tgħid vera.
Tgħid vera fiqt. Tgħid vera ħanħallas il-kontijiet għax għaluli għasmajt. Lut 3 vers 1 isimgħuha. Ħuti għad-disin li għandkom sem fis-sejħa tas-sema għandna sem, jien diġà għandi semi fis-sema fis-semawiet u intkom ukoll. Aħsbu f'Ġesu. L-apostlu l-qassis il-kbir bil-Malti hawnhekk jgħidlek ir-reliġjon li aħna nistqarru. Però min għandu l-Bibja hawnhekk xejn bl-Ingliż jgħidlek the confession of your faith. Min għandu din il-Bibja sewda jgħid l-istqarrija tal-fidi tagħna. Isimgħuni aħwa, ħanilkom xi ħaġa powerful di meta rajta verament bidlitli ħajti. Meta Ġesu jiexed għalik quddiem Alla, isimgħuni sew. Ġesu għal avukat tagħna, il-medjatur tagħna, id-difensur tagħna. Imma meta Ġesu jidher għalik quddiem Alla u jiddefendik, ma jiddefendikx u ma jidirx għalik bażi fuq l-opri tiegħek, imma jiddefendik bażi fuq l-istqarrija tal-fidi tiegħek. Kristu jgħidlek li huwa l-avukat, the high priest bl-Ingliż, il-qassis il-kbir of your confession, not of your sins. ħafna mill-Kristjani ma jfhmuhiex di, mħabba nuqqas tarfin. Fit-Testament il-qadim inti kont tmur darba fis-sena, tieħu l-ħaruf tiegħek, tpoġġi jdejk u fuq il-ħaruf tistqar id-dnub tiegħek u tiġi rilisat minn id-dnub tiegħek għal dik is-sena. Kristu llum huwa l-ħaruf talla meta inti tpoġġi l-fidi tiegħek fih, id-dnub tiegħek ħadu kollu hu. Millum il-qudiem inti issa l-isqarrija tiegħek mhux li inti tistqar dnubek, mhix fit-testament tiġi taħt il-patt tiġi mhux fuq dak qed jitkellem. Li inti issa tkompli konsistenti. X'jgħid il-ħaruf talla, x'jgħid il-qassis il-kbir għalik. L-istqarrija għaxan ngħidilkom oħra. Meta jiena nkun b'saħħti u nibda ngħid permezz tal-ġrieħi tiegħek Kristu jiena nfejjaq. L-istqarrija tiegħi bħalissa taħdem, ġed inħossi tajjeb. Imma meta jkollok sintom mhux tagħmel. Tibda tgħid, għax it-tabib qalli. Mela f'daqqa isimgħuni, ħanilkom ħaġa. Fis-Salmi 103 vers 20, Skrittura tgħidlek li l-anġli iwettqu il-kelma mistqarra. Mela inti għaddej minn żmien tajjeb. Fejn inti sejjer grazzi mulej qaddis jiena b'saħħti li jiena kapaċi għal kollox permezz ta' Kristu Ġesu, akbaru dak li hemm fija u f'daqqa waħda nieħu gambetta. Mbagħad nibda tgħid, xi għandi kemm ħajdum ħajaddili. Ma jista' jgħaddili b'xejn dal-oġieħ. Daqqa waħda l-anġel tal-mulej sejrin daw. Sena ftit da minn żmien jgħid li huwa mfejjaq huwa b'saħħtu. Da kif issa biddel l-isqarrija tal-fidi tiegħu? Għax minflok qed jimxi bil-fidi, qed jimxi b'dak li jara l-viżjoni u dak li jħoss, iċ-ċirkustanzi. U għalhekk inti għandek taqbida għax ix-xitan jaf li l-mument li tieqaf tistqar Kristu jieqaf jidher għalik. Kristu ma jidirx għalik għax iħen għalik. Għax għandek bżonn. Jekk li kieku hekk, kieku jidher għad-dinja kollha għax kollha għandna bżonn. Kristu biss jidher għalik u jixhed biss għalik sakemm int iżżomm l-istqarrija tal-fidi sħiħa anke meta tkun quddiem Pilatu. Pilatu menu? Il-marda, il-konta dawl,
il-binja li bdejt ħallas u issa ma tistax. Il-karozza li xtrajt u f'daqqa waħda ma tistax ħallasa. Il-żwieġ li f'daqqa kontu dajja f'daqqa waħda ser kollox ħażin. U inti x'tagħmel? Bħal bniedem tad-dinja karnali tibda tiddikjara, tibda tirrilisja stqarrijiet li d-demonju ħajaħdem bihom. U jikkundanak qaddim Alla. Ma jekk tibda tgħid, mela, meta inti ħantik eżempju, għax kollha jkollna tentazzjoni ta' Mart. Qed ngħidlek tentazzjoni għax mhux bil-forsa xi jiġi jħabbat il-Mart mal-ewwel taħlu dejlu għaddi jisu tiegħek issa wasal żmien. Għalhekk volja għandna dik il-mentalità Malta. Sewwa ma inti suppost biddilta dik il-mentalità x'inti ta' Kristus. Sewwa, mela inti għajna ma mod marda, jew nuqqas ta' finanzi. Inti ma tistax, pasi, għajna ħana nitkellem fuq il-finanzi. Il-finanzi żgur jolqot il-kulħadd. Għax kontijiet kulħadd għandu b'xi mod jew ieħor. Mela inti jekk jiena nimxi bil-ħas jew bil-ġisem, jiena bda ngħid, mamma mija kemm jiena broke, m'għandi xejn, oh my goodness, mhux ħalleħa. Fin-natural qabli veru hekk jidhru l-affarijiet. Fin-natural qabli hekk jidhru veru l-affarijiet. Imma jiena irid inkompli nimxi bil-fidi. U jiena u inti nkunu nafu żgur li qed nimxu bil-fidi billi dejjem nistqar xtejt il-kelma tal-fidi. Dejjem nisma' xtejt il-kelma tal-fidi. U dejjem naġġixxi skont xi tajt il-kelma tal-fidi. Ħantik eżempju ieħor tal-finanzi. Jiena u inti bħal kulħadd li jgħix din id-dinja għandna kontijiet jiġu kull ġimgħa, kull xahar, kull 15 u inti tħallasu. Sewwa. Allura inti jiġi żmien fejn jista' jkun li verament m'intix sejjer tajjeb finanzjarment. Daqqa jkollok bl-abbundanza bħalma jgħid Pawlu u daqqa jkollok l-iskarsezza. Sewwa kulħadd, ta' kulħadd. Da jista' għalek kont li ma kontx qed tippretendih u daqqa waħda spiċċa ġabek brok. Imma dak temporanju. Sewwa issa. Ħafna li jimxu bil-ġisem, u hawnhekk ħanirfes il-ruxmataġġ smassa, il-moment li jiġrojlhom hekk, jgħidu hekk ara, issa ma nistax nagħti d-deċma. Mela l-ewwel tajta skont iċ-ċirkostanzi għax stajt. Issa għax qed nibża li mhux ħajkolli biżejjed ma ngħatajix. Hemmhekk x'qed nuri jien li qed nimxi bil-ġisem. Mhux skont l-isqarrija tal-fidi. Meta jekk u mhux għaddex biss, jekk jiena nagħti l-offerti u nkun jista' jkun li jkun hemm żmien li inti ma tagħtix forsi offerti daqs ma dejjem. Imma għaddex ma titfaddel qatt. Għax dik hija xi ħaġa stabbli. Jekk jiena nkun għaddej minn kwestjoni ta' Mart u l-Mart qed iħabbat li fuq il-bib. Ħafna Maltin taf kif jitkellmu? Issa ġi ħallih jgħaddi. U ġejja l-influenza. Issa diħla x-xitwa ħi. U tex kemm jiġu viruses magħha dik. Inti ħadd titqiba tal-influenza u niggarantilek minn ħajħodha ħajmarad mal-ewwel. Żomm kelmti. Ħa nipprofetizzalkom. Kull min jieħu l-injection jimrad. Apparti li tiddaħħal il-virus fik, biex kunu tafu. Bis-serjetà, darba dik l-injection ħatta f'omri, imrat mal-ewwel. Darba ħatta għax tal-iskola kienu għaluna ħadwa. Għalkemm stajt għedtilhom le. Imma ħatta u ma ninsija immedjatament imrat. U meta tallimt li qed iddaħħal il-virus ġo fik, iktar ma ġinħodek tissar. Anyway, imma ara, mill-lat naturali. Sewwa, mill-lat naturali, jekk inti ma tix timrad, strieħ orqod biżejjed għax ġismek jiġġieled il-Mart anke għallha kif iddiżinjah. Sewwa, kull tajjeb. Sewwa, għamel daqsxejn exercise. Sewwa, imxi fl-imħabba u l-fidi għax believe it or not, ħafna laqqas jirrealizzaw li d-dnub jaħdem kontra saħtek, tafu di? Taf li d-dnub jaħdem kontra saħtek? Id-dnub, inti m'intix iddiżinjat biex tkun fid-dnub. Allora meta inti tgħix fid-dnub, l-immune system tiegħek titbaxxa tafuha. Taf?
Allora jeni ma bilek xejx fid-dnub, tittex fis-sewwa anke għal-menu għal-GT Access. Sewwa, allura jiena u inti f'daw iċ-ċirkustanzi kollha li kollha kemm aħna ngħaddu minnhom, irid inkompli nistqar xtajt il-kelma tal-Alla. Irid ibla qalbek bil-kelma tal-Alla. Ħalli qalbek tfur, ħalli minn ħalqek joħroġ xjajt il-bulej. Jekk inti tħalli qalbek tmexxilek fammok imexxilek l-azzjonijiet tiegħek u l-azzjonijiet tiegħek jiddeterminaw iċ-ċirkustanzi tiegħek. Minflok bil-kontra, iċ-ċirkustanzi jiddeterminaw xtajt. Xtajt jispiċċajhom lilek rasu qalbek daqsix. Revers. Sewwa? Kollu amen. Inti qiegħed il-batterja tiegħek inti r-risposta qiegħda fik. Kristu. Il-kalma tiegħu, xjajt il-molej. Jekk inti tkompli tintela bil-kalma tal-Alla u ma tirrilisja qatt. Ħanejlkom jiena xi kultant kertu Kristjani jagħmlu li hekk ara. Mhux ħanejda passer dik ismani, tajjeb li ma tgħidx ċertu affarijiet negattivi, imma qgħod attent, imma taġġixxi skont in-negattività. Għax imbagħad kull ma jiġi pappagalizmu. All right, m'iniex ħanejdek tara ma tmux tgħidli iktar li ħanimrat. Il-lejla ħajkun hawn kopja. Ngħidlek jiena toqgħodx tgħidli ħajjiġi l-mart. All right, ma ngħiduhiex, imma l-injections noħduha xorta. Sewwa, kif ikun hemm xi ħadd marid tmurx hemm. Għalfej, inti ħallini mhux aħjar ma morx hekk. Ma nistax ngħidha, imma qed taġixxi xorta bil-biża' u bid-dubju. Mela l-isqarja tiegħek kull ma hija pappagalizmu. Għalhekk l-ewwel il-kelma tkun f'qalbek. Ħalli mbagħad qalbek tfuru jitkellem f'ommok. U mbagħad tkun revelazzjoni u ħajjalik. U veru ċertu nies dawk li jgħidu għax daw joqogħdu jitkellmu fidi. U għandhom raġun għax imbagħad jaraw xi wħud minnkom jitkellmu fidi ma jiġix id-dubju. Jekk jiena ħa nitkellem fidi, rid naġixxi fidi. Għax inkella kull ma jgħid nagħmel pappagalizmu. Smajt sermon, smajt messaġġ, smajt pritka. Sewwa, allura inti imtela bil-kelma tal-Alla. Ħalli meta dik inħobb ngħidha jiena, jekk inti timtela bil-kelma tal-Alla meta tiġi skwizjat, Alla jitkellem minnek. U mbagħad inti l-istqarrija tal-fidi tiegħek u mbagħad il-Kristu tieħ xi ħaġa f'ideh biex imur jisqarra qudiem Alla-l-Missier. Dak qed jgħid li huwa infejjaq. Dak jgħid li huwa b'saħħtu. Dak jgħid li huwa midluk bil-Spiritu tal-Alla. Dak jgħid li jiena nagħmar fih. Dak jgħid li l-ebda marda ma tista' topra kontra tiegħu. Dak qed jgħid id-demonju ma jistax imissu. Ma tirsaqni xi ma jmurx jaqbes fuqi. Iktar inti dak sabehem bżonn jaqbes fuqek hawn. Jiġi ħaddes għad-dar tiegħek, tibda żibha xorta waħda. Għandu GPS tajba. Kieku hemm xi ħadd li d-demonju jaqbżu fuqhom, ġar river of love, żgur ħakun jien. U nirringrazzja lill-Alla il-glorja demmek Ġesu Kristu. Għadu qatt ma qabel xi minnhom minn fuqi. Kien hemm waħda li taqbes fuqi, ma kienet hi, mhux hi d-demonju. Id-demonju ma rridx imisni. X'beża minni. Mbagħad ngħidlek. Anyway. Hallelujah. Grazie Gesù. Moħkom hawn. Fi-ktib tar-Rumani kapitlu 10 tgħidlek li aħna nidħlu din il-ħajja ġdida permezz tal-fidi u l-istqarrija tal-fidi tiegħek. U mbagħad l-Iskrittura tallimna li aħna rridu nkomplu ngħixu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Ħafna minn Kristjani kull ma għamlu talmu pappagalizmu. Għavolja jgħidu li saħna born again. Alright, born again, tajjeb, imma hija ġas qarrijalik pappagalizmu, jew hija saħajja. Li inti sa taf li inti ta' Kristu, inti midluk ta' inti t-tepju tal-Ispiritu Santu u din tgħixha kuljum. U meta jkollok xi tentazzjoni tgħid, basta dik il-fidi kollha. Mela kull ma għandek biss teorija. Għax jekk jiena nemmen li Kristu huwa ġewwa fija u akbaru dak li hemm fija minn dak li hemm fid-dinja, meta jiġi id-demonju nuqataw u ngħidlu ma tistax misni fisem Kristu ġew. Fisem Ġesu dan ma tistax misni. U jiseb jiseb da kollu, għax hemm ħanib,
Xogħod minnkom teqkom għamiltu pipi u tlaqtu l-barra mal-ewwel. Mhux ħanerġa' niġi xi ma jmux imisni. Ġi wara xorta waħda. Għax jaf li tibża. Jaf li l-isqar li inti m'għandekx il-fidi li l-iskrittura tgħidlek li inti tittgħix fiha u tirbaħ id-dinja biha. L-iskrittura tgħidlek il-fidi tagħna aħna fuq permezz tal-fidi tagħna nirbħu id-dinja. Ftakar l-iskrittura aħwa. L-iskrittura tgħidlek li Ġesu ħalla knisja li l-sisin tal-infern kollu mhux demonju wieħed ma jelbuhiex. Jiena se fejna f'jiena. Kristu li għamar fija eleb is-sisin tal-infern kollu. Ġifieri l-ebda wieħed minnhom ma jsajmiżni, mhux wieħed minnhom biss. U għal-istess għalik jekk inti tgħix din ir-realtà u revelazzjoni. Amen. Halleluja. Allura kif iżomma din l-isqarja tal-fidi? Halleluja. Il-risposta hija f'qalbek u hija f'fammok. Allura jiena x'ngħid? Il-futur tiegħi huwa sabiħ u hija mimli tama. Min jaf hekk hux ħajkolli xogħol, l-affarijiet sejrin lura. Qalb id-dinja sejra lura, l-Knisja sejra l-qudiem. Inti x'inti tad-dinja u tal-Knisja? Knisja, mhux tal-Knisja. Għax inti tal-Knisja, le mhux tal-Knisja, jien il-Knisja. ċertu Kristjani, ċertu nsara beloved in Malta. Meta jgħidu l-inti tal-Knisja, le tal-Kampnar. Anyway, il-Knisja jiena u int. Amen. U l-Bibja tgħidlek li l-sissin tal-infern ma jelbux u ma jfilħux għall-Knisja. Halleluja! Grazzi Ġesu. Amen. Jiena kull jum il-mara tiegħi tgħidli inti dejjem tgħidli ħaġa. Thank you. Ġili. Mhux ovvja jridu ngħidu. Jiena u inti rridu ngħidu l-istess ħaġa. Liema? L-istess ħaġa lejn Kristu. Isma'. Kristjan taf xi tfisser int? Wieħed jixbaħ mhux il-passer Gordon John Maġeda. Mela suppost meta nisma' jekk titkellem, tfakkarni f'Kristu. Meta narilek taġixxi, tfakkarni fi Kristu. Naf xi kultant niftakru f'Ante Kristu. Imma prova kuljum għejx il-fidi tiegħek u taqax fil-ġisem. Il-ġisem mhux issessaw għalkemm ovvjament minnhom. Imma l-ġisem li jiena nispiċċa nimxi skont iċ-ċirkostanzi minflok skont x'nistqarru nemmen. Amen? Allura, per eżempju, aħna għanna art, taf li għanna art? Il-Knisja dan għandha art. Halleluja, kif nafa di? Għax rajt il-ktib ta' Ġoswe, sewa fej kapitlu 2 u anka fil-ktib ta' Numri kapitlu 16, il-Bibja tgħidlek li jiena tajtkom art. Imma dak għal-Ġoswe, jiena għandi l-Ġoswe jgħix fija, Jexua ħamaxija. Halleluja. U jekk Kristu ma jiġi, aħna għanna art u rridu morru naqtfuha. U taf kif qed naħtafa kuljum bl-istqarrija tal-fidi. Xtajt, passer? Halleluja. Tiġà nsejħilha tiegħi, tiġà nsejħilha imħalsa u tiġà qed nara mibnija. Anzi, qed nara mimlija, tiġà tinħabber rasi kif ħamorru x'imkien ieħor. Halleluja. Aħwa, hekk għamel il-mulej mal-poplu tal-Alla. Meta qallhom morru, diena tajtkom art. Fejna? Ma tidu tmorru taħt fuqha. Jiena tajtkom il-ħajja ta' dejjem. Fejna? Tittaħtafa. Jiena tajtek il-fejqan. Fejnu? Tittaħtfu. Kif? Amen? Ustqar. L-art imweda tiegħek taħtafa, you grab hold of it by keeping your confession of faith. Billi żomm l-istqarrija tal-fidi tiegħek. Halleluja. Ġoswe, hekk kamel. In-nista madwaru bdew jgħidulu għax hemm il-ġganti. Illum Malta mhux ħajdu l-ġganti. Illum jgħidu għax il-kontijiet huma kbar. Għax huma impossibbli. Għax inti ma tafx. Għax hemm l-art hija tagħna. U mhux ħadd tkun tagħna. Hemm prinċipju powerful. Ħanorikom għassar il-ħin. Praise and worship team. Please. Romans 4. More Romans 4:17. Malajr. Romani 4:17. Qed tuħdu pjaċir aħwa? Battu xi ħaġa? Qed taqbdu il-ħajja ta' dejjem?
Il-ħadja dejjem mhijiex biss il-ġenna ta', il-ħadja dejjem tibda meta inti tisqar lil Kristu Ġesu bħala Situ Salvatur tiegħek minn hemm tidda l-ħajja ta' dejjem. Ma għalekx aħta fil-ġenna, għalek aħta fil-ħajja ta' dejjem. Meta jiena qed niddikjara l-fejqan minn flok qed niddikjara l-mart, qed naħtaf fil-ħajja ta' dejjem. Meta qed niddikjara u naħtaf il-wedit tal-prosperità, qed naħtaf fil-ħajja ta' dejjem. Meta jiena qed niddikjara maħfra u paċi u barkit qed naħtaf fil-ħajja ta' dejjem. Mhux qed tifhmu aħwa. Dawn huma l-ħajja ta' dejjem. Alleluja, Rumani, 4 semawa. 17. Josue ħataf l-art, x'qal? Alla qalhom hekk. Qalhom jiena tajtkom art. 10 marru u qalu sabiħa tal-art, imma kemm hemm diffikultà biex nidħlu fiha. U ma daħlux. U l-Bibja, u Alla taf x'qallhom? Man, I wish I have time to tell you this. Taf x'qallhom Alla? Qallhom għax smajt l-istqarrija tagħkom intom ma tidħlux. U jidħlu biss dawk li jemnu x'qal il-mulej. Li kieku dik l-art hija il-fejqan u l-miraklu tiegħek illum. Il-wirt u l-prosperità li Alla għandu għalik. U inti sejjer għax tgħix kemm diffiċli, għax Malta tgħix kemm hawn diffikultà, għax ma tantx hawn xogħol. Inti dak ħadara. Għax għadek ma fimx kelma x'qed jgħid il-mulej. L-isqarrija tiegħu tiegħek tinstema' daqs li kieku qed jinstema' Alla jitkellem. Di ħoda serja l-mulej ta'. Tanti serja li s-salvazzjoni dduru tidħol fuqha. Għalhekk tistqar b'fommok li Ġesu Kristu għall-mulej. Imma nbilli nemmen f'qalbi mhux biżżejjed, le! Tisqar ukoll b'fommok. Għaliex? Għax kollox fir-realm kulħadd jgħidha warajja, kollox fir-realm spiritwali jimmanifesta minn kliem irrilisjat fuq id-dinja. Jekk inti temmen xejn il-mulej rigward il-mar tiegħek li inti nfejqa, li inti nfejjaq, mela int ħadd irċievi dak li temmen u tistqar. Pastor, kemm inni nemmen u ngħid li bil-permess tal. Sara fdej, inti qed tkun pappagalju u qed temmena b'revelazzjoni. Għax hawn Kristjani ħin kollu jistqarru ma m'hemmx revelazzjoni, mela ħa hekk ħagħmlu. Naħseb ħajkollu nagħmel partuta di. Mela iqaf sqar. Tgħid xejn u mtela bil-kelma l-ewwel. Għax kull ma tagħmel qed tagħmel parroting. Mbagħad titkellmu aktar kalajret issib li ġej. Mela jekk qed tgħidli għax jieni ngħid li mela tgħid xejn. Iqaf. Dur dawra madwarek, ovvjament għax inti għandek xi lanzida kontra l-pastor jew kontra l-mara jew xi wieħed ieħor jew sewwa, qed tgħix fid-nu. Mela jekk hemm xi blockage li taf bih, neħħih. Jekk tgħidli le jiena tajjeb jgħid ta' m'għandi beda ħadd m'għandi lanzida, ora tajjeb. Mela issa inti tiddimbena bil-fidi billi tisma' xtejt il-kelma qaddisa Alla. Sewwa? U mbagħad ibda stqar. Għax inti jekk tgħid Ġesu il-mulej, hekk ħasalva. Taf kemm hawn min jgħid Ġesu Kristu l-mulej? U din l-infern? Għax tittejda b'revelazzjoni. Tittemmina meta ngħidu nemmnu ġifieri tkun konvint. Għara għajta vera qalbek. Ġifieri mhux għax jiena ngħid, ara tgħid ara jekk tgħid Ġesu l-mulej mela rajta nsalva. Żgur sar imma tittejda b'revelazzjoni minn qalbek. Mela l-komplament li tiħad irċivi mis-salna Alla, l-istess ukoll tittejdu b'revelazzjoni minn qalbek, ħalli l-moment li toħroġ minn fommok, is-sisin tal-infern jitezzu qudiemi. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Isimgħu Rumani 4, vers 17. Kif inhu miktub missier ta' ħafna ġnus għamiltek jien. Isimgħuni.
Tidnejdilkom kif titkellmu ħafna minnkom? Qed nallimkom il-lejla teacher mode. Isimgħuni. Ħafna minnkom hekk titkellmu intom ara. Oh yeah, thank you Lord that I'm going to be healed one day. Is that what the Bible says? Grazzi mulej xi darba ħanfiq. L-iskrittura tgħid hekk ara. Il-Bibja ma tgħidx isimgħu ħanaqraħilkom din. Kif miktub missier ta' ħafna jien ħanamlek. Missier ta' ħafna ġnus għamiltek. Qudiem dak li jemmen fih. Alla li jagħti l-ħajja lil-mejtin li jsejjaħ lil dawk il-ħwejjeġ li mhumiex bħalli kieku huma. Ħafna Kristjani mhux qed jgħidu dak li mhumiex bħalli huma, imma dak li mhumiex bħalli xi darba ħajkunu. U mal-ewwel ninduna li dak li jkun ma jkunx qabad il-messaġġ tal-fidi. Għaliex għax inti ħafna minn Kristjani anke jiġu għaw jgħidu hekk ara. Yes, Lord, Pastor, yes, I believe God is going to heal me. The Bible doesn't say that. The Bible says you have to believe that He has already healed you. Għaliex il-Bibja tgħidlek tittemmen meta titlob tittemmen li tkun diġà lajtu u mbagħad jingħatalek. Inti trid tibda tara lilek innifsek, tistqar fuqek innifsek li inti diġà imbierek jiena nemmen xi darba ħansalva. Meta? Iva nemmen xi darba ħajkolli l-ħajja ta' dejjem. Meta? L-iskrittura ma tgħidlekx li inti tittemmen li xi darba ħajkollok. Inti tittemmen li diġà għandek. U sejjaħ dak li ma jidirx. Daqs li diġà sar. Mhux ħajkun. U ħafna Kristjani taf xi jagħmlu? Iva nemmen ta' li xi darba ħanfiq. Meta hija dik id-darba? Meta l-mulej jidillu fil-ħin tal-mulej. U l-ħin tal-mulej metu? Kif tkun taf li jkun il-ħin tal-mulej? Kif ħajġi jgħidlek? Għax l-iskrittura ma tallimx hekk. Dik hija bażwira ta' xi teorija li mhix biblika. L-iskrittura tgħidlek li inti tittemmen li Kristu diġà salvak u inti tirċievi dak li huwa diġà tiegħek. Li inti tittemmen li Ġesu Kristu diġà ħal mart kollu tiegħek biex inti tirċievi l-fejqan tiegħek. Mhux li xi darba ħajfejqek li inti diġà infejqa. Allura l-isqarja tal-fidi tiegħi hija din. Grazzi mule qaddis. Pereżempju, ħantikom eżempju x'ġara lili diġà diettilkom. Klesin ilu. Ma bħassa dej minn pasta fidi ieħor. Mela, klesin ilu jiena kontettilkom di. Kelli felula, tiftakru l-felula, l-istorja tal-felula? Mela bdiet titla' li felula ħdej għajnejja. U xi waħda bda jgħidu li insomma nista' madwari, ovvjament għax l-umba bdiet tidher il-felula. Sewwa ħarġu lejja bda ħarġu lejja il-felula. U bad qalu li għaliex ma tmurx taħraqa. U verament instemmat verament xi ħaġa tal-ħwaħx immur naħraq il-felula. U hekk le tlabt u kull jum peress li kont noqgħod ġo flet, kellna mera fuq il-flet fil-elevator u kull jum inħares il-felura, grazzi mule qaddis il-felula mhijiex hemm. Grazzi li jiena nfejjaq mill-felula. Felula itlaq minn hemm f'isem Ġesu Kristu. Ħanajdilkom aħwa, kelli nagħmel sena it-taqbida tal-istqarrija tal-fidi tiegħi. Sakemm darba qomt u l-felula ma kienx aktar hemm. Ħanajdilkom oħra, finanzjarja di. Meta jiena kont l-Amerika, kont qed imur Bible College, tiftakar darba tilkom, kelli dejn ta' $1,000 dak iż-żmien. U mort il-Bible College, rridni uħsib li ngħix, u rridni uħsib kif ħanħallas il-dinel, kont diġà ħallast 2,000 għax kienet tal-avukat meta ġibt il-viża, imsomm anyway. U għet, ma nafx kif ħallas di, u għamilt sena ninżomm l-isqarrija tal-fidi tiegħi dejtek kara. Grazzi mulej li għadet bl-Ingliż, I am debt free, man jiena meħlus minn kull dejn. Grazzi mulej qaddis li jiena meħlus minn kull dejn, li jiena m'għandix iktar dejn. Sena. Iċempilli l-avukat wara sena. Jgħidli kien Kristjan. Għalli brother għalli kif inti?
Għetlu tajjeb, għetlu isma skużani għax stħajt naqa minnu. Erdin ħalsek tajtlu ma nsejx ta' għalli le, għalli forget it. Għalli bajdu, għalli tħabber rasek xej, għalli dik hija daqsek, kanċellata dak id-dejn. Halleluja. Kontinni sena ngħid li jiena I am debt free. Ma dik kombinazzjoni. Mela ħanejlek ħaġa, jiena ngħix fil-kombinazzjonijiet u inti tgħix fil-kontijiet. Għax jiena rrid ngħix bil-fidi. U ma tistax xejn jiena nemmen ta' imma ma naħsibx ħanfi għax ma nemminx li Alla jfejjaq illu. Jew ifejjaq meta jiritu. Murejt hekk fuq is-salvazzjoni jisalva meta jiritu, kieku ħadd minna salvat. Dak huwa Vanġelu fals u m'għandux x'aqsam xejn mal-Bibja. Kull meta Kristu fejjaq qatt ma qalilhom ara ħanfejqek dalwaqt. Ara, ħassalva ta' xi darba int. Le, kun infejjaq. Jew int infejjaq u qum. Int maħfur minn dubietek. Għax għamel Kristu fil-ministeru kollu tiegħu kontinwament qal stqar dak li ma kienx qed jidher imma kien diġà jeżisti u stqarru u għamlu jidher meta ġabu mis-spiritwal għan-natural, l-invisibli għal-visibli, bl-istqarrija tal-fidi. Imma Ġesu ma kienx qed jagħmel pappagallizmu. Ġesu kien konvintissimu. Number 1 kien il-kelma tal-Alla u ma ħareġ xejn ħlief minn fommu, ħlief xjajt Alla. Abram x'għamel? Għax jitkellem fuq Abram. Abram l-istorja ta' Abram ħaniqafaw. Għax imma nagħmel point 2 ta' ħadi jekk kalaj. Abram ta' 75 sena Alla ma qallux xi darba ħanamlek missier. Hekk qallu Alla. Ta' 75 sena lilu lil martu meta qatt ma kellhom tfal u kien minn kollox, minn kull parti, minn kull għad kien jidher impossibbli jkollhom tfal. Alla qallu Abram, taf li int missier? Taf li jiena għamiltek missier ta' ħafna tfal? X'inhi? Mela. Mhux qallu ħadd tkun missier. Qallu inti ġa missier. L-istess il-fejqan, l-istess il-salvazzjoni. Jekk hemm xi ħaġa, number 1, il-fid il-Bibja tgħidlek dejjem taħdem mal-weda. Mela x'wedek Alla, wedek salvazzjoni li timtela bl-Ispirtu Santu u li wedek li inti tkun infejaq dawk huma tliet affarijiet li Alla wedek żgur. Mela, pastor għax ma ħassejt xejn. Qed timxi fil-ġisem. M'intix timxi bil-fidi u għalhekk ix-xitan kontinwament isawtek. Imma tgħid għax għandi xi dnu poħxon, iva, jissejjaħ ignoranza. Forsi well-meaning imma ignoranza xorta waħda. Allura jiena u inti irridu nġeddu femitna billi nemnu vera minn qalbna, konvenzjoni u brevelazzjoni, ħalli meta jiena nistqar toħroġ ħajja, kreazzjoni. U dak li diġà jeżisti ma jidirx, jibda jeżisti fir-realm fejn jidher. Dak huwa l-fejqan. Ma meta fejqek Kristu? 2000 sen ilu. Dik hija salvazzjoni. Meta salvak Ġesu Kristu? 2000 sen ilu. Imma rajta dak il-ħin. Tifhmu differenza? Dik hija li jiena issa nitqabad it-taqbida tal-fidi tiegħi. Għax kontinwament ix-xitan irid idawrek li tibda temmen xejtu minflok xejn Alla. Ejja mbaxxaw rasna. Enitkom din messaġġ illejla? Halleluja. Grazzi Ġesu. Gloria lil Mulej. Poġġi bil-qeda kull ħatiba fejn inti. Jekk inti llum jataw għall-ewwel darba u għadek maqbadx il-ħajja ta' dejjem, kif ħataqbada? Billi temmen il-Vanġelu. Il-Vanġelu tas-saltna.
il-Vangelo ta' Ġesu Kristu. Temmen il-Vangelo verament minn qalbek. Mbagħad tistqar il-fidi xemmint f'qalbek. L-istqarrija mingħajr fidi kull ma hija pappagalizmu. U twemmin mingħajr l-istqarrija hija biss konvinzjoni ma mhijiex kompleta għax tistqarra. Jekk hawn xi ħadd illejla li passi jiena rid nagħti ħajti lil Ġesu, irid nemmen f'qalbi verament u nisqar minn fommi li Ġesu Kristu huwa l-mulej, u dan rrid nagħmlu llum qabel ma nitlaq lejn id-dar. Ħalli nkun salvat u jkolli minn issa il-ħajja ta' dejjem. Hawn xi ħadd jixtieq jagħmelek dan il-lejl li dej. Hawn xi ħadd wan minn iktar? Hawn xi ħadd iktar jixtieq jagħti ħajtu lil Ġesu. Mhux qed ngħidlek kun reliġjuż, qed ngħidlek kun ta' Kristu vera. Tagħti vera ħajtek il-Kristu billi temmen minn qalbek minnu Ġesu x'għamel Ġesu u tistqarru minn fommok bħalma tgħid l-Iskrittura. Hawn xi ħadd tolli jdejk iktar. Iktar oħrajn. Ejn itolbu. Mister Qaddis itlob miegħi dit-talba. Mister Qaddis, grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi ta' Ġesu Kristu. Nitolbokom ulej biex kompli timlini bil-revelazzjoni tal-kelma qaddisa tiegħek. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu Kristu huwa l-iben tal-ħaj. Dan nemnu f'qalbi b'konvinzjoni. U minn fommi nistqar Ġesu huwa l-mulej. Huwa l-mulej ta' ħajti. Li qam mill-imwiet mat-tielet jum. U llum int biss Ġesu, is-Sid u s-Salvatur tiegħi. Grazzi li jien salvat. Mhux bil-opri tiegħi, imma bil-grazzja, billi emmint u stqarrejt. Għalhekk jiena llum naħta fil-ħajja ta' dejjem u minnhom sal-eternità inżomm sħiħ l-istqarrija tal-fidi tiegħi fi Kristu Ġesu u l-istqarrija tal-fidi tiegħi tax qal Ġesu fuqi u għalija. Niċħat u nkisser minn fuq ħajti kull gidba, kull biża, kull marda, dak kollu li mhux ġej minnek mulej. Niċħdu u ma naċċettax. U grazzi lill-qawwa tiegħek qed taħdem fija. Jien nbierek u mhux misħud. Jien ir-ras u mhux id-demb. Jien salvat u mhux mitluf. Jien maħsul bid-dem ta' Kristu. Ma baqalix dnub wieħed fija għax Ġesu ħadnu bit kollha tiegħi fuq is-salib. U minn issa l-qudiem jiena ngħix għal Ġesu Kristu. Nemmen il-qawwa tal-Alla qed taħdem fija. U kull marda u virus ikollha tmil u titlaq minn ġewwa fija. Permezz tal-ġrieħi ta' Ġesu jiena infejjaq. Mhux ħankun infejjaq, jien diġà infejjaq. Din hija l-kelma tal-mulej. U din ħanemmen, u din ħanistqar. Grazzi mulej li jiena nkompli nikber fir-revelazzjoni ta' min inti fija u ta' min jiena fi Kristu. Nirringrazzjak, nagħti glorja li llum jien salvat. Li jiena nbierek u nfejjaq minn kull mart u virus li attakkali ħajti. Ġesu, niddedika ġismi u kull organu ta' ġismi lilek u nikkonsagra ħajti għal glorja tiegħek Missir. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Għatu ġabċi pali il-mole. Halleluja.